U Svetlana fejn nitkellmu fuq l-anja tal-poplu. Iva, fil-fatt jina u Josephina għek għedin nitkellmu li fil-fatt din hija l-40 edizzjoni tal-anja tal-poplu. Kif inti Josephina? Tajba, grazzi u nirringrazzjakom ħafna tal-istedina biex namlu ktar promozzjoni lejn dan il-festival. Festival li pratikament daħal fil-kalendarju Malti. Ekku. Ħafna mill-kantanti jkunu qegħdin jistennew ukoll. Kif għadna din hija l-40 edizzjoni, ġifieri ara kemm ra kantanti u kemm ra kanzunetti dan il-festival. Kemm jibdew kanzunetti, mbagħad xiġri jintażlu, xiġri eżatt, Josephine? Mela fl-edizzjoni ta' din is-sena kellna 144 sottomissjoni. Ġifieri l-ewwel il-kumitat ikun qed jaħdem fuq ir-regolamenti u jara kif ħajkun Xi kriterji jkun hemm però dak li jkun irid ovvjament biex sottometti l-kanzunetta tiegħu. Kien hemm xi kriterji differenti? Il-festival ilu li beda mill-1973 u kombinazzjoni tqajt ma' Father Morris li ħajkun qed jagħmel is-slot tal-ivvjaġġar aktar tard. U kien il-bniedem li bdiet dan il-festival. Iva, Father Morris kien. Illi dan il-festival l-anja tal-poplu kien hemm diversi snin li kien jagħmel enfasi fuq dak kollu li jħossu il-Maltin, kif l-esperjenzi tagħhom li għadu matul is-snin, u kien ukoll jagħmel enfasi fuq il-tema soċjali biex ngħidu hekk. Ovvjament ma' żmien jevolvu l-affarijiet jinbidlu dejjem ovvjament għat-tajjeb u din is-sena il-festival sar ukoll parti mill-kanzunetta Maltija. Mela lura il-kriterji ta' xwieħed jista' jissottometti jinfetħu iktar. U fir-regolamenti kien hemm miktub li l-kompożitur u awturi jistgħu jissottomettu kanzunetti fuq kwalunkwe tema. U anke l-mużika hija libera. L-importanti bil-Malti. L-importanti bil-Malti ekku. U minn 144 li kien hemm sottomessi, imbagħad kien hemm ġurija professjonali li għażlet l-aħjar 18. Kienet ġifieri proċess. Kellha biċċa xogħol u proċess naħseb twil għaliex biex ikollok 144 kanzunetta u tittażel minnhom 18. Biss ġifieri intażlu 18 permezz tal-ġurija. Permezz tal-ġurija. Issa x'ħajġri minn dawk it-18? Issa daw it-18 ħajkunu qegħdin jiġu interpretati fis-7 ta' Lulju ġewwa Pjazza Teatru Real il-Belt Valletta fejn imbagħad f'dik is-serata li tkun il-ħamis ħajkun hemm ukoll ġurija professjonali li ħatażel l-aħjar 12 minnhom, ġifier ħajinqataw 6. Imbagħad daw it-12 se jkunu interpretati fil-sibt 9 ta' Lulju, is-serata finali fejn minnhom imbagħad ovvjament ikun hemm ir-rebbieħa. Bil-ġurija wkoll jew bit-televoti? Bil-ġurija wkoll. Imma kemm aħna qegħdin nitkellmu fuq jingħażlu premjijiet u min jirbaħ l-għan tal-anja tal-poplu minn dejjem kien mill-1973 lil hawn dejjem illi mhux l-importanti min jirbaħ. L-importanti hija il-messaġġ tal-kanzunetta. Iva, imma li l-kompożituri, awturi u kantanti qegħdin juru xogħlijiet tagħhom l qed jippreżentawhom għall-pubbliku. Għax meta jiġu launchati ġo festival iktar hemm probabilità li radio stations u DJs idoqquhom u allura l-kanzunetta tingħata ir-rispett li eżatt li ħaqqa u titgawda mill-pubbliku Malti. Però anke li wieħed ikun qiegħed jaqsam ma' xulxin dawn il-kanzunetti u jitgħallem minn xulxin u jinterpretaw daw it-talenti sbieħ f'ambjent ta' ħbiberija. Mhux dik il-kompetizzjoni u dik il-stress. Il-festival kanzunetti li ser jindaqqu huma live. Live, kompletament live, ġifieri bl-orkestra b'kollox jew inkella. L-orkestra b'kollox live ekku. Sas-sena l-oħra kienet hekk xi ħaġa sabiħa kienet karatteristika tal-festival illi kull kanzunetta ġifieri t-tim, il-kompożitur, l-awtur u l-kantant jażlu huma lil min jixtieq jinterpreta l-melodija. Mela kien hemm mużiċisti differenti għal kull kanzunetta. Biss ngħidlek li s-sena l-oħra fl-edizzjoni fid-39 edizzjoni kien hemm iżjed minn 50 mużiċist differenti. U dan kien ukoll aspett fejn inti qed tagħti l-opportunità lil dawn il-mużiċisti fejn idoqqu. Għaliex, għarrajt, ukun hemm possibiltajiet, opportunitajiet li jdoqqu imma mhux daqshekk għall-mużiċisti, mhux bħal meta tajt festivals jew modeling, ikunu iktar ristretti. Però din is-sena ħassejna l-ħtieġa wkoll li jkun hemm min jixtieq jissottomesti kanzunetta imma ma jixtieqx jidħol dak il-burden li jħallas il-mużiċisti, etc. Allura fil-waqt li żammejna il-possibilità li dak li jkun iġib il-mużiċisti tiegħu. Offrejna wkoll grazzi għall-PBS li ħad offri l-orkestra tagħha li jkun hemm orkestra li dawn ħajkunu standby li tkun hemmhekk u available għal dik il-kantanta jew dawk il-kantanti għal min jixtieq eżatt li tkun process tajjeb ħafna. Fil-fatt din is-sena kważi l-kantanti kollha jużaw l-orkestra.
u ħajkun hemm min ħajkollu mużiċisti oħra miegħu jiġifieri, però hija xi ħaġa sabiħa wkoll illi ħajkun serata spettakolari. Nista' ngħidlek għadni kif preżentajt serata fil-fatt tal-anniversarju tal-Sigurtà